Tiftakruh dan il-kliem mill-kantant William Manjon. Joseph Muscat jien nafdaħ għax iwettaq dak li wieħed. Iżda sena u 4 xhur wara dak li kien imqabbad jagħmel mill-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat, William Manjon ma wettaq xejn. Wara endorsement waqt il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista, William Manjon kien ippremjat b'kuntratt biex isib post fejn bands lokali jkunu jistgħu jdoqqu jipprattikaw. Għaddew sena u 4 xhur u William Manjon għadu jfittex dan il-garaxx għal bands Maltin. Il-ħamis fil-għaxija fuq Radio 101 waqt il-programm Ili Sajfin preżentat minn David Take, William Manjon kien ikkuntattjat biex jagħti ftit ir-reazzjoni tiegħu dwar x'qed jiġri eżatt minn dak li kellu jwettaq. Minn dak li qal fuq Radio 101, William Manjon jidher li sab post. Dwaru tkellem mal-gvern u qed jiġi kkunsidrat jekk hux post vijabbli jew le. Għadna nsibu u għan wieħed li hemm interess kbir fih li il-Ministeru tiħares li bis-serjata kollha li għandu jsir dal-post. Dana huma jiena meta insibu xi erja li naħseb jiena li hija tajba għall-band, I let them know about it. Iżda mhux kemm wieħed jgħid li sibt post għaliex l-affarijiet huma ikkumplikati aktar minn hekk. Is-sena l-oħra kif kien irrappurtat anke f'The Malta Independent, William Manjon kien qal li l-prijorità mhix li jinstab l-ispazju fejn isiru l-provi, filwaqt li qal li qed jaħdem fuq kwistjonijiet oħra. Iżda kif jista' jkun li jinstab dan il-post tal-bands mhux il-prijorità meta hu kien imqabbad direttament minn Joseph Muscat biex propju jsib dan il-post. Ifimni dana ma tistax kull pass li tagħmel tafża l-paneċ qed isir ifimni. Wieħed irid ifakkar li William Manjon ingħata din il-kariga b'kuntratt ta' 20,000 euro fis-sena li skontu biex isib garaxx mhux biżżejjed. Għaris, taf xinu 20,000 euro fis-sena. Ejwa, mela ma nafx. Biex qed tingerger tafod. Ħana mill-lek domanda żgħira. Sewwa tagħmel, sewwa, kulħadd tagħmel. Ma allura what is this? What is this payback time? Ma nixxi ngħidu għal-ħatra ta' William Manjon ir-reazzjoni fix-xena mużikali kienet waħda negattiva li għadha ġib kritika sal-lum aktar u aktar għaliex dan is-sempliċi post għadu ma nstabx.